Nsemmilkom naqgħakom hawnhekk fil-preżenza ta' Father Hayden, qegħdin għal dawk il-ħames minuti ta' tagħrif spiritwali, tagħlim spiritwali. Father Hayden, mistoqsija li għandi għalik illum hija kif wieħed għandu jħejji ruħu għall-mewt. L-ewwel ħaġa hija billi hemm mill-ħaj mut. Ġifieri diżomma quddiem għajnejk illi se tmut jiena meta kont naħdem Mater Dei bħala hospital chaplain, konna nassistu numru ta' persuni li jmutu kuljum. Ġifieri kuljum lejlu nar, imma xorta ma temminx il-lidja ħadd tiġi fuqek xi darba. Ġifieri minkejja li tmissa daqshekk mill-qrib, ġifieri rridu verament nirriflettu li aħna se jiġi mument li se ngħaddu għall-ħajja ta' dejjem. Imma l-mument isejħinna jiena kejn mill saċerdot ġiex min-nies miet waqt il-quddiesa. Ġifieri qed inqaddes u nara ġiex min-nies jaqgħu wieħed waqt l-omelija u waqt il-kredu li mietu dak il-ħin. Ġifieri m'hemmx mument meta l-mulej jista jsejħinna, id-dukunu verament niftakru l-semmutu. Naħseb hemm affarijietek illi żgħar prattiċi li aħna nistgħu nagħmlu biex inħejju ruħna. L-ewwel ħaġa naħseb li huwa tajjeb illi nkunu aħna stess f'kuntest mediku din qed ngħidha l-iktar, illi nitolbu li nkunu nafu jekk l-indikazzjonijiet il-parameters jgħidulna nagħmluna speċjentifiku hemm wasalna lejn l-aħħar. Jiġifieri isma' din l-idea li naħbu l-mewt anke minn pazjent għax il-maġġoranza aqta minn imut f'inċident jew mid-fdaqqa, il-maġġoranza però tal-persuni llum il-ġurnata jmutu fl-isptar frott ta' kundizzjoni ta' mard, il-maġġoranza kija l-mewt. Jien naħseb li l-pazjent li tibda jitgħallem jitlob u mhux ir-relatives raba jieħdulu dritt li jaħbu minnu il-kundizzjoni meta din hija terminali u wasal lejn l-aħħar. Naħseb waħda mill-modi kif inħejju ruħna huwa il-pazjent has a right for information, but for full information, inkluż jekk it-tobba jaħsbu illi jisma' m'hemm xejn iktar x'tagħmel, il-kundizzjoni issa waslet illi jisma' TLC, tender love and care, deterioration, wasalt lejn l-aħħar. Il-pazjent għandu jkun jaf. Jiena qatt ma ninsa sitwazzjoni li jgħixt ma' wieħed marit fejn dan kellu kundizzjoni partikolari, iktar ma joqrob lejn l-aħħar, iktar iħossu tajjeb. Allura kulħadd kien jaf fil-ħaj mut, però jħossu verament tajjeb, jiġifieri mhux jinduna. U niftaħar meta mort il-familja qalu tgħidlux fader u ddeċdejt li ngħidulhom bil-prudenza kollha joħorġu l-barra. Qed nitkellem miegħu niskopri dan kien ilu madwar 60 sena ma jqer. Li proprju disponejtu u rejtu fiex kien wasal aċċetta jagħmel qrara u mil tizzijat wara. Ma immaġina li inti taħħabi mument bħal dan. Ġifieri din qed ngħidha x'aħna għandna kultura li naħbu iż-mument tal-mewt. Sa fejn nafu li jiġej għandna nitalmu nafaċċawh. Mod kif għandna nħejju ruħna mela nkunu nafu. L-oħra hija li naħsbu għall-eluq ta' relazzjonijiet fuq kull livell. Wan relazzjonijiet ma' nanfusna. Jiġifieri jekk jien għandi għanfiniċ biżniss miegħi nnifsi li hemm bżonn nagħmel, jien għandi bżonn noħossib. Prattika li nħalli testament huwa mod kif jiena nħalli relazzjonijiet tajbin anke warajja. Jekk għandi bżonn naħfer lil xi ħadd. Huwa mument li jiena nagħmilha għaliex importanti xi tħalli wara mewtek. Mhux tħalli weġġatu diżgwit, jekk għandek bżonn itlob il-maħfra qabel. Anka tagħlaq relazzjonijiet fis-sens li tagħti ċans l-oħrajn ta' madwarek jagħlqu r-relazzjoni tagħhom miegħek. Tan drabi hemm bżonn ngħidu tliet kelmiet: grazzi, aħfirli u inħobbok. Li xi drabi ċerti persuni dawn tgħix magħhom però diffiċli biex jgħidu ilek. Mhux speċjali aħna l-irġiel stadina luk. Imma intqajt ma tant irġiel li kellhom bżonn jitjalmu jgħidu dawn it-tliet kelmiet: grazzi, inħobbok, naħfirlek, jew aħfirli. Dan kliem li għandu bżonn jingħad biex relazzjonijiet jingħalqu b'mod tajjeb. Mod ieħor kif aħna nħejju ruħna tajjeb għall-mewt hija anke mill-aspett spiritwali tagħna. Li jisma' jiena meta ħanersaq iktar u iktar naf li qed toqrob, nagħmel qrara tajba. Nitlob il-mulej maħfra, nagħmel qrara ġenerali illi aħna ħafna drabi ninkoraġixxu n-nies meta nagħmel passaġġ ġdid. Għamel rara ġenerali, ġifieri poġġi d-nubiet ta' ħajta kollha fejn dan ingħata tagħlaq fil-qrar qabel tiżżewweġ, qabel ma ssir saċerdot. Anke dan il-moment qabel ma ħatmur in-naħa l-oħra. Mod ieħor spiritwalment huwa li titlob inti s-sagrament ta' giżma tal-morda. Xi drabi li anke dan tista' tistenni ħin telef minn sensieħ fader biex tagħmlu l-griżma turiħx. Mek dan il-moment tal-qa ma' Kristu kif inħalli ħin telef minn sensieħ. Il-griżma għandha qawwa ta' fejqan, però meta jasal il-mewt għandha l-qawwa tal-maħfra u li tħejjini għall-ħajja ta' dejjem. Jiġifieri dan huwa l-modi anke spiritwali li aħna rridu nitgħallmu biex il-mewt issir ċelebrazzjoni. Passaġġ li jiena ngħix u mhux joħodni għall-arrieda kemm jista' jkun. San Franġis tas-Sis inlaq bih il-mewt tiegħu hekk għamilha. Rrid il-patri tipoġġuh mal-art, inneżawh, jaqrawlu s-salmi, jaqrawlu l-Vanġelu ta' San Ġwan u jmut f'kuntest ta' ċelebrazzjoni
fil-familja ċkejkna tiegħu. Hemmhekk il-mewt issib ruha bħala passaġġ veru din jitgħuż minn dil-ħajja għal-ħajja tiegħi. Proset, grazzi ħafna.